Merhaba. Nil-għawkom fostna sabiex flimkien nsegwu deskrizzjoni fuq rit ludi tal-aħħar ċena li Sidna Ġesu Kristu għamel mal-apostli tiegħu. Il-ġarra tirrappreżenta l-indafa, tant li Ġesu stess ħasel saqajn l-apostli. Il-karpas u l-ħaxix aħdar bħal tursinu karfus li kien ixxarrab l-ilma bil-melħ u jittikel u jfisser it-tama. Il-ħaroxet hija it-salza ħelwa magħmula minn tuffieħ, ġews, għasel, kannella u imbit li jfisser it-tajn li jaqgħad. Marror u l-ħaxix morr li jfisser il-jasar tal-poplu. Il-mazzaħ u l-ħobs għażmu bit-tifsira tal-aġla tal-poplu ludi. It-tamar jew it-tamal juri x-xogħol. Il-melaħ jew il-melaħ ifisser id-dmuħ u n-niket. Bezzaħ jew il-bajt juri l-irjus ibsa tal-farawni. Rimon jew il-rumin juri il-qawmin mill-mewt u t-tama taħajja eterna. Imbagħad naraw il-ħaruf. Fl-ikla ludija tal-għajt, il-ħaruf kien l-element prinċipali taċ-ċelebrazzjoni. Għaldaqstant, Kristu huwa il-ħaruf tal-għajt tal-patt il-ġdid, imsalla fuq is-salib u wara tliet ijiem iqum rebbieħ. Naraw ukoll il-menorah li huwa in-nar jaqbad. In-nar jirrappreżenta id-dawl. L-aħħar ċena, Ġesu waqqaf is-sagrament tal-Ewkaristija. Ġismu u demmu taħt iġbija tal-ħobs u l-imbit għal ġieħ ta' Alla u l-maħfra ta' dnubiet. U biex dan il-misteru jitkompla, Ġesu waqqaf is-saċerdozju ħalli permezz ta' dan is-sagrament aħna nkunu nistgħu nduqu l-ġisem u nixorbu id-demm ta' Kristu. Imbagħad, wara l-kant tas-salmi, Ġesu flimkien mad-disċipli ħarġu lejn l-għolja taż-żebuġ.